Il-mistoqsija tar-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija se tkun li jekk wieħed jaqbel li tinżamm id-dispożizzjoni attwali dwar id-deroga tal-kaċċa u għaldaqstant li l-kaċċa fir-rebbija tkompli tkun ipprattikata jivvota iva. Dan filwaqt li jekk wieħed ma jaqbilx li l-kaċċa fir-rebbija tkompli tkun prattikata jivvota le. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta it-tnejn filgħaxija reġgħel taqa' l-Parlament. Fakkar kif kien hemm diskrepanza bejn il-liġi u l-petizzjoni fil-Malti u fl-Ingliż u għaldaqstant il-parir tal-Avukat Ġenerali kien li anke jekk il-verżjoni bl-Ingliż tkun valida tinżamm il-verżjoni bil-Malti. Waqt stqarrija ministerjali fil-Parlament, il-Prim Ministru reġa' spjega l-pożizzjoni tiegħu. Għal darb'oħra spikka n-nuqqas ta' Simon Busuttil li fil-Parlament dwar dan is-suġġett ma lissinx kelma waħda. Dwar il-prerogattiva ta' jekk għandux ikun il-Prim Ministru jew il-President li jażel id-data tar-referendum, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota li huwa mexa fuq parir formali tal-Avukat Ġenerali, parir ikkonfermat anke f'parir indipendenti li talbet il-President tar-Repubblika. Żied jgħid li għalkemm il-partiti politiċi għandhom iħallu d-diskussjoni f'idejn is-soċjetà ċivili ma jfissirx li m'għandhomx ikollhom jew ilisnu l-opinjoni tagħhom, filwaqt li żied li jemmen li m'għandux joqgħod gallerija. Mistoqsi jekk il-vot fir-referendum għandux ikun estiż għal żgħażagħ ta' 16-il sena bħal fil-każ tal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali, innota li la darba l-proċess tar-referendum beda b'mod ma jkunx ġust jekk ir-regoli jinbidlu issa.